kemm il-pjaċir meta xi ħadd jagħmilna xi pjaċir xi faċenda, xi ħaġa biex jgħinna biex jgħinna. Daqshekk ieħor jinkeddu meta xi ħadd jagħmilna xi azzjoni ħażina. Aħna l-emozzjonijiet tagħna ġifieri jieħdu għalina wkoll illi aktar u aktar meta intortament minn għamel ma jien għamil xi ħażin lil sieħbi jaqbatu ifesfes lajja kontra tiegħek. Jew jagħmel xi azzjoni ħażina kwalunkwe. In-natura tagħna tgħidilna battijieru. Romani 12, vers 17 jgħidilna però maħbubin tiegħi tagħmlux vendetta bidejkom. Iżda l-wissa għall-għada tal-laqgħa xu miktub għalija l-vendetta, jien inħallas, jien battija, jgħid il-kelej. Korsika, l-gżira kbira taħt Spanja, l-gżira kbira dik kienet famuża, probabbilment għadha tal-lum, għan-nies tagħha kemm ibattuha, jagħmlu vendetta. Jekk pereżempju jkun hemm omiċidju jinqatel xi ħadd, ħuh jew xi ħadd jiġi minnu mill-qrib, obbligat li jsib li qattil joqtlu. Mhux jittara qorti li jieħu il-vendetta bidejh. Għamek dak it-tip ta' nies. Però ma nix nitkellmu fuq omiċidji fuq ta' affarijiet żgħar. Dak li jkun biex idaħħaq l-sħabek jekk il-gambetta. Vola, inti tgħid nasa il-gambetta jiena. Affarijiet żgħar. Kif inqal? Lesti biex impattu? Jew lesti biex naħfu. Tagħmlux vendetta bidejk, għaliex? Għaliex jekk inti ħadd-pattija, jekk inti tagħti kastik għal emil ħażin, tagħti kastik ġust. Kastik eżatt, kastik li jixħad. U min kapaċi jagħmel hekk? Aħna ma nix ma Alla li għom li mħallef ta' kullħat, tiegħi u ta' kullħat. Alla jaf kollox, jaf l-intenzjoni tal-bniedem, jaf l-azzjoni tiegħu, u allura Alla waħdu kapaċi illi jagħmel vendetta bil-bid. Eżopu smajtu bih. Kitab ħafna ħrejjef, ħafna stejjer biex jgħallimna bihom, u għadha minnhom tajt illi din il-naħla, kien il-naħla, jaħsiba biex tagħmel l-għasel, u ġita l-idea illi tieħu ftit mill-għasel tagħha lil dan Alla ġove, għantu tafu l-Griegi tal-antik, ħafna l-għat. L-istoria tajt ħadet mill-għasel tagħha lil ġove, x'daw ta' waħda mtajjer ta' xi trid nagħmillek, li trid nagħmillek allra, li trid nagħmillek. U naħla għaltu ara kemm naħdem u s-sena kollha biżla. X'inku għamilt l-għasel, jiġu n-nies u jisilquli. Għatini xewka biex meta jiġu jisilquli l-għasel noqtolhom biha. U ġove ta' l-kelma tiegħu ħajkolli nagħtilek ix-xewka, però għalilha flok ma jmutu n-nies tmut int. Tafu n-naħla l-istorja. Naħla bera fek ix-xewka biex minn għalija pattija. U meta nagħmlu vendetta, meta mpattu għal-nies, mhux ħsara li qegħdin nagħmlu ħsara li nfusna. Għax il-vendetta hija azzjoni baxxa ta' moħħ baxx. Ftit kliem tkun minn għalik illi inti il-ħadd ta' salla u kapaċi tagħti għal-nies. Għalhekk għalija jien ħadas. Kemm aħjar li aħna ngħixu ħelsin. Jekk xi ħadd għamel azzjoni ħażina naħfirlu. Jekk xi tagħmel azzjoni nitfaq għalih biex mhu niftaħlu għajnejk, biex mhu jikkonvinċih, biex mhu jdawru leh. X'ħaj nesbaħ, x'ħaj aktar kbir tkun meta impattu il-ħażin bit-tajjeb. Amen.